Paul de Gabriele ta' 49 sena mill-Fgura, persuna magħrufa mill-Pulizija u li f'Ottubru li għadda tpoġġiet lu bomba taħt il-van tiegħu fil-Fgura, qed jinżamm taħt arrest wara li qed ikun meqjus bħala s-suspettat ewlieni fil-qtil ta' nhar l-erba' fil-Mosta. One News Complay segwi l-aħħar żviluppi b'rabta ma' żewġ omiċidi li seħħew f'temp ta' 4 sigħat minn xulxin. Nifmaw li De Gabriele ġi arrestat b'rabta mal-każ tal-Mosta biss, e kif l-aħħar sigħat il-Pulizija ħadu triq differenti fil-kors tal-investigazzjonijiet u qegħdin iqisu żewġ delitti bħala żewġ każijiet separati minn xulxin. Giuseppe Kutajjer magħruf bħala il-Lion inqatel għal ħabta ta' 8:30 ta' l-erba' filgħodu wara li ġew sparati ma' 13 iltir fid-direzzjoni tiegħu. Nifmu li mitfiċija li saret f'xi proprjetà ta' De Gabriele ma nstabux armi iżda ittieħdu kampjuni tal-gunshot residue minn fuq persuntu u fuq xi ħwejjeġ tiegħu. F'dan l-istadju il-Pulizija mhijiex teskludi li De Gabriele allegatament seta' ma kienx preżenti waqt l-eżekuzzjoni ta' Kutajjer iżda allegatament seta' ikkummissjona dan il-qtil. Nifmu li fl-aħħar ġimgħa iż-żewġ tirġiel dehru jiltaqgħu kemm il-darba bil-Pulizija tifhem illi allegatament kienu qegħdin jiftehmu xi ħaġa. Iżda jidher li bejnietu minqala xi diżgwit li ma' problemi waslu biex allegatament inqatel Kutajjer. Min wetta iqtil fil-Mosta qed ikun meqjus bħala professjonali hekk kif kollox jindika illi kien qed jisegwi mill-qrib il-movimenti ta' Kutajjer. U hekk kif Kutajjer wasal fil-kantuniera bejn triq it-Trinċetta u triq il-Mithna u waqa' fuq stop sign minn wara l-pal tal-bajtar bil-karozza eżatt fil-linja tal-mira, l-aggressur jew aggressuri fetħu n-nar permezz ta' arma Kalashnikov. F'temp ta' sekondi sparati 13 il-tir, 4 jolqtuh, wieħed minnhom dak fatali frasu. Intant il-Pulizija għadet tipprova tistabilixi il-post eżatt fejn inqatel Josef Grek ta' 41 sena minn ħalbalzan illi jinstab mejjet għal ħabta ta' 3:30 ta' filgħodu fl-inħawi ta' qalet Marku fit-Triq il-Kosta Baħar iċ-Ċaq. Il-Pulizija timxi ma' teorija illi Grek inqatel x'imkien ieħor għal fatt illi lan stabet il-vettura tiegħu, lan stabet il-balla tal-uniku tir illi ġie sparat frasu waqt illi mill-mod ta' kif kienu ħwejġu dan inġar għalfejn instab.